Skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali għall-Istatistika, l-ammont ta' inċidenti ta' traffiku fl-aħħar kwart tas-sena l-oħra naqas biktar minn 17% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel. It-Tramuntana ta' Malta rreġistrat l-akbar numru ta' inċidenti fejn seħħew 1137 każ, jiġifieri aktar minn 35% tal-inċidenti kollha. Fil-fatt, Birkirkara kienet l-aktar lokalità li rat inċidenti b'257 inċident, filwaqt li Ħall Safi u l-Imdina kellhom biss żewġ inċidenti bejn Ottubru u Diċembru. F'Għawdex, il-lokalità ta' San Lawrenz rat l-inqas ammont ta' inċidenti. Il-vittmi tal-inċidenti ta' traffiku wkoll naqsu b'aktar minn 18%. 68 persuna ġarbu ġrieħi gravi f'inċidenti li kienu jikkonsistu fi 42 sewwieq, 4 passiġġieri u 22 ċiklisti u persuna li timxi. Fl-aħħar 3 xhur tal-2020 Malta rat fatalità waħda permezz ta' inċident ta' traffiku, għal kuntlarju tas 6 fatalitajiet li rat fl-2019. L-irġiel kienu l-maġġoranza tan-nies li ġew midruba gravament u l-unika fatalità kienet fil-fatt ta' raġel. Il-ġranet tal-erba' raw l-akbar ammont ta' inċidenti ta' traffiku b'516 każ ġraw f'dan il-jum partikolari, dan fil-waqt li l-akbar ammont ta' inċidenti iseħħu bejn nofsinhar u tlieta. Intant, fis-sqarriġ separat, l-NSO sabet li fit-tieni nofs tas-sena l-oħra l-ammont ta' inċidenti fuq il-post tax-xogħol li ma kinux fatali naqsu biktar minn 27% meta mqabbla mal-istess perjodu tas-sena 2019. Fil-fatt, kien hemm 1220 persuna li kienu involuti f'inċident ta' dan it-tip, fil-waqt li fl-aħħar 6 xhur tas-sena l-oħra ġew irrappurtati 4 fatalitajiet fuq il-post tax-xogħol. Il-maġġoranza ta' dawn l-inċidenti li ma kinux fatali seħħew fis-settur tal-kostruzzjoni, fil-waqt li 220 inċident ieħor seħħew fis-settur tal-manifattura, u wara dan jikklassifika s-settur tat-trasportazzjoni b'132 inċident. Is-settur tal-minjiera u l-barrieri kellhom biss inċident wieħed matul l-aħħar nofs tas-sena 2020 biex bekk kien is-settur li sofra l-inqas ammont ta' inċidenti tul dan il-perjodu. Dan għal kuntlarju tal-istess perjodu fl-2019 fejn is-settur tal-manifattura kellu l-akbar ammont ta' inċidenti fuq il-post tax-xogħol bi kważi 280 inċident.